Żewġ nisa li għamlu ta' birruhom li huma investigaturi privati ġew ordnati jroddu lura aktar minn 230,000 euro lir-raġel li spiċċa vittma tagħhom. Ir-raġel kien tom il-flus wara li ż-żewġ ta' parsi investigaturi kienu rrikattawh 15-il sen ilu. Il-vittma John Attard kien qabbad lill-eks pulizija Grace Gatt u Lourdes Castillo bħala investigaturi privati fl-2004 għalkemm dawn ma kellhomx liċenzja. Gatt u Castillo imbagħad faslu skam biex jieħdu somom kbar ta' flus mingħand il-vittma tagħhom. In-nisa vintaw storja dwar xi messaġġi provokattivi li Attard kien skambja ma' tfajla taħt l-età u żewġ investigaturi folots kienu qalu lil Attard li jom it-tifla kienet qed titlob somom kbar ta' flus biex tibqa' sikta. Attard hemm minnhom u spiċċa jħallas il-flus f'kontanti. Iż-żewġ nisa saħansittra talbuh aktar flus biex iħallsu lis-superjuri tiegħu biex ma jitkeċċix mix-xogħol mal-gvern. U għaddew ukoll li jirrapportaw lill-pulizija jekk ma jħallasx. Attard ħallas l-ammonti li talbu iżda meta ż-żewġ nisa baqgħu jagħmlu aktar talbiet huwa sar suspettuż u għamel rapport lill-pulizija. Dan wassal biex iż-żewġ nisa tresqu l-qorti misjuba ħatja tal-iskam u kundannati 2 ħabs sospiżi għal 4 snin. Attard kien ħallas iż-żewġ nisa ftit aktar minn 64,000 euro li skont Gatt u Castillo huma għaddew lilhom it-tifla, dan minn barra kważi 140,000 euro biex suppost jixtru lil xi ħadd fl-uffiċċju tiegħu. L-imħallef Francesco De Pasquale ordna lin-nisa jħallsu lil Attard 230,235 euro.